love. الليلة عندي مساج نقرأ differenti ما بخل ما قالوا لي شي أخوة بحصلتوا نقرأ differenti. عليك يلا دان الكلمة الليلة اللي هنقسم معكم تدخل في قلوب تبوستا منكم تبارككم وتبوزيشناك بيش انت يقولك حياة تا فيتوريا وتا سوتشيس وتسبيتشا طيب تسبيتشا طيب وانس لي انت تسبيتشا دين الحياة تستطيع لي انت تسبيتشاي طيب يك انت الزوم ما داون البرنشيبي اللي انا هنقسم معكم الليلة من الكلمة تلا وبرمتس تلاينونا دال اسبريتو سانتو كل خاط يطلب معي هللويا ومن قلبك ايدي الطلبة ورايا غرسي جسو كل خاط يعيد مسي قديس كلمني الليلة من الكلمة قديسة تياك ينالس نرشيف الكلمة وقعدت اكتر ما نرجع نكون الاستاس اكتر سبيرتو سانتو اسبراني كلمني علمني عيني بشينو كل نار بلي لنفسي مع الكلمة قديسة الملاي ونمن وندكيارا لقعدت اكتر ما نرجع نكون الاستاس اكتر بحال ما تايت الكلمة تياك ين عندي داك البيبيا اللي تايت لي عندي ين داك البيبيا اللي تايت لي ين وين كاباتشي داك كله اللي تايت البيبيا ين كاباتشي permezzo di Gesù Cristo على gloria tal-Messier امين الليلة في سبيرتو تاعي حسيت لي نشيء نقسم معكم وما داو كل اللي يتسمعوا دال-المساج għalkemm dal-messaġġ jista' jisimgħu kulħadd infatti huwa għal kulħadd hemm messaġġi li ma biss għal Kristjani avolja xorta kulħadd jista' jismagħhom imma llejla ħanaqsam xi prinċipji tal-ħajja li jgħinuk tgħix vittorjuż tgħix ħajja ta' suċċess. Jekk inti żżomm daw il-prinċipji, jista' jkun hawn xi wħud minnkom tgħid li jiena naf bi prinċipji ieħor, xi ħadd ieħor jgħid li naf bi prinċipji ieħor, ma ħantikom prinċipji biżejjed prinċipji li jekk intom tgħixuhom daw twettquhom u tipprattikawhom f'ħajjitkom, nemmen li jkollkom ħajja ta' suċċess. U meta taslu fit-tmiem ta' ħajjitkom, tista' tgħid li inti tispiċċajt tajjeb. Jiġifieri spiċċajt mingħajr ħafna dispjaċiri. Jew nkella kif jgħidu bl-Ingliż, you have finished with as little regrets as possible, with not many regrets. ħanibda bil-ktieb ta' Mattew kapitlu 6, morru hemmhekk mill-ewwel. Għal xi wħud minnkom dawn huma skritturi familjari, però jiena ma nħobbx noħodha for granted apparti li dejjem għandna l-ġodda magħna u dejjem għandna l-ġodda jarawna, però wkoll xi kultant avolja nkunu smajna ċertu skritturi u ċertu prinċipji, però kun tajb li nerġgħu nisimgħuhom biex nirrifriskaw il-memorja tagħna. Vers 33. Skrittura waħda mill-iskritturi li nħobb ħafna u tista' tattwa u tapplika f'ħafna bnadi f'ħajtek. Imma l-ewwel qabel kollox, mela 33 Ġesu jgħid mela fitxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja, dik il-kelma ġustizzja bil-Malti ħafna naħseb ma nafhmuhiex, ma jarfuhiex, ma jifhmuhiex. Kelma ġustizzja tfisser his righteousness. Bil-Ingliż tfisser jew bil-Malti tfisser. Jiġifieri il-mod tas-sewwa kif jagħmilhom Alla. Dik tfisser the right way of doing things. Kulħadd jgħidha bl-Ingliż. The right way of doing things. Jiġifieri il-mod ġust kif inti tgħix. Mela, fitxu l-ewwel, is-saltna talla. Mbagħad il-mod l-aħjar kif tgħix għal Alla u dan kollu jingħatalkom. U f'Mattew kapitlu 6 titkellem kollu letteralment anka bżonnijiet naturali, mhux bi spiritwali. Għalkemm il-Bibja hija kollha kliem spiritwali, imma mhux kollox huwa spiritwalizzat. Teżisti dik il-kelma? Spiritualizzat. Kull kelma li toħroġ minn fom Alla hija spiritwali, imma mhux kollu għal l-erja spiritwali biss ta' ħajtek, anke għal ħajja naturali, għal ħajja ta' ġisem, għal ħajja materjali. Mela l-ewwel qabel kollox, għal prinċipju l-ewwel prinċipju u għalhekk naħseb huwa peress li huwa l-ewwel wieħed
Għalhekk l-iskrittura tgħidlek l-ewwel qabel kollox biex inti tfittex l-ewwel is-saltna tal-mulej, is-saltna, ħafna mill-nies, ħafna mill-Kristjani laqqas jafu li aħna parti minn saltna. Aħna mhux parti minn reliġjon, aħna parti minn saltna. Saltna, jiena u inti nissejħu slatin. Ġesu jissejħ is-sultan ta' slatin, is-sultan li jsaltan fuq is-slatin kollha. Sew Kristjani u sew slatin kollha tad-dinja. Mela l-ewwel qabel kollox, acknowledge fil-ħajja da biex l-affarijiet inti biex dejjem ikollok suċċess. Kemm minnkom trid tkollkom suċċess? Is-suċċess ma jiġix awtomatiku. Jiena nista' ngħidlek żewġ modi. Jew taħdem għalih. Jew inkella nippreferi mill-kelma tgħid taħdem għalih għax qisek qed tgħid qed tagħmilha bis-saħħa tiegħek u jiena u inti bis-saħħa tagħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Weħedna ngħidlek tippożizzjona ruħek għalih. Tippożizzjona ruħek b'tali mod li inti dak kollu li għandu għalik tista' tirċivih. Qed tifhmu? Amen? Mela number one, prinċipju number one, biex inti jkollok suċċess fil-ħajja, tgħix ħajja sew, tgħix ħajja fil-grazzja tal-lambirek. Number one. Għalkemm għandha tkun ovvja, imma believe me, għal ħafna mhijiex ovvja, hija li żomm l-ewwel Alla f'kollox. Mill-bidu sal-aħħar. Fil-ktieb tal-Proverbju kapitlu 3 vers 5 u 6, Proverbju 3 vers 5 u 6, aħjar tarawha di għax vera skrittura sabiħa, vers 5 u 6, tgħidlek. Ittama fil-mulej b'qalbek kollha u tafdax fl-aqal tiegħek, fl-lef tiegħek. Fħieħ aħseb f'kull ma tagħmel. F'kull ma tagħmel. Aħwa, saqsilek nifsek, kull ma nagħmel jiena nirrikonoxxi lil Alla, f'kull ma ngħid nirrikonoxxi lil Alla, kull pjan, kull ħolma li għandi f'ħajti, jiena nġibu qudiem il-mulej, din il-ħolma, din il-viżjoni, din ix-xewqa. U f'kull ma nagħmel aħseb fih biex hu iwettilek triqatek. Fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 16. Kapitlu 16. Isimgħu xejn. Vers 3. Ħalli fidejn il-mulej il-ħidma tiegħek u jseħħu ħsibietek. Taf xi tfisser dak? Li jkollok suċċess. Imma tikkommetti kull ma tagħmel lil-mulej. Believe it or not, this suppost tkun basic. Imma ħanilek għaliex mhux basic. Tidnejlek għaliex mhux basic? Għaliex ħafna ħanilek kif jgħixu, inkluż Kristjani. L-ewwel jagħmlu xi ħaġa, u mbagħad jitolbu lil Alla biex ibirikhom. L-ewwel tmur quddiem Alla. Bil-pjan u xewqa u viżjoni li inti għandek, titlob il-Alla ibirikilek u titolbu mulej din hija l-pjan tiegħek, din hija xi ħaġa li titint. Ħalli jekk jgħidlek iva, jew go ahead, jew għandek paċi fuqha, inti taf li diġà hija mbierka. Diġà hija mbierka. Mhux l-ewwel infattara u mbagħad nitlob il-barka tal-mulej. Qed taqbdu għadi? Mela għalhekk l-ewwel irrikonoxxi lil Alla, l-ewwel fittex li tagħmel dak li huwa sew quddiem Alla. Ħalli jekk inti tagħmel dak li huwa sew quddiem Alla, jekk inti tirrikonoxxi lil Alla f'kull ma tagħmel, dak li hu ħajjgħidlek iva u ammen ħajkun imbierek, ġifieri għandek il-barka tal-Alla fuqu. Amen? Din huwa prinċipju li minnu Kristjan vera m'għandu qatt jaħraba. Amen? Mela jekk naħa nżomm mill-Alla l-ewwel, għal kull Kristjan u ġimgħatejn wettilkom xi ħaġa bdieqa u ħanerġa' nfakkarkom, ħafna mill-Kristjani ma jaqrawx il-Bibja. Mhux ħafna tad-dinja ta' ħafna mill-Kristjani ma jaqrawx il-Bibja. U mhux ħanidilkom kemm hawn minnkom ma taqrawx il-Bibja, għax ikun hawn xi wħud minnkom ħatollu jdejkom. Tista' tgħidli inti kif tista' jkun iżżomm mill-Alla l-ewwel f'ħajtek meta laqqas il-kelma tiegħu inti taqra u tiekol kuljum. Kuljum. Mela jekk inti trid ikollok is-suċċess u l-vittorja f'ħajtek, dan il-prinċipju ma tistax taħarbu. Alla l-ewwel ifisser
نقرا الكلمة. Alla l-ewwel ifisser nitlob infaħru nirringrazzjah. Kif inqum bħalma ġiljettilkom l-ewwel ma nirrikonoxxi u nirringrazzja lil Mulej. Amen. Kull pjan li għandi f'ħajti impoġġih quddiem Alla ħalli koll il-barka tal-Alla fuqu. Number 2. Kunċett number 2. Fittex dejjem li tagħmel dak li huwa sew quddiem Alla ħalli l-affarijiet imorru sew għalik. Fittex dejjem dak li huwa sew quddiem Alla ħalli l-affarijiet imorru sew għalik. Ħanidlek bl-Ingliż. Seek to always do the right thing so that God will be able to help you make things right. Ħafna drabi aħna nagħmlu xi ħaġa ma tirnexxix u mbagħad nitlob il-Alla biex intervjeni. Għamma l-affarijiet sewwa mill-qabel. Għamel l-affarijiet sewwa mill-qabel. Ħanilkom ħaġa. Ħadd minna mu ħajjejx biżejjed biex ikonna ħajja daqshekk twila li nibqgħu nirrepetu lil nfusna żball nitgħallem minnu, żball nitgħallem minnu. Mhux aħjar ma tagħmilx mill-iżball mill-ewwel. Għax sakemm titgħallem minnu tiġi għaddej żmien taħt il-ħinek. U jekk jista' jkun għal dawk li jixtiequ jkununa aktar wise u għarrif, jekk jista' jkun itgħallem mill-iżball ta' ħadd ieħor. Ħalli ma tirrepetihx int. Itgħallem mill-iżball ta' ħadd ieħor. Mela għamel l-affarijiet sew. U ħafna drabi, ħafna nies, inkluż Kristjani, ma jagħmlux l-affarijiet sew. Jagħmlu l-affarijiet mawġin, b'nuqqas ta' integrità, b'nuqqas ta' onur quddiem il-Mulej. U ħanejdilkom xi tallimt fi 52 sena. It may not catch up with you today, but it will one day catch up with you. Qabel illum ma taffetwakx. Imma ġej ġurnata meta ħafna taffetwak. Dan huwa prinċipju importanti. Mhux kull ma huwa maħfur huwa minsi. Mhux mill-bniedem biss. Ħantikom eżempju. Jekk jien hekk tara qbad persuna. Qbad persuna. Fejn dan għamel xi żball nazzjonali jew hemm xi żball anke mal-kumpanija u mal-familja tiegħu, u rajt ġie maħfur. Imma issa jew minħabba li żballna ħareġ nazzjonali, jispiċċa jkollu jsifer. Maħfur. Ma l-konsegwenzi sewwa xorta segwuh. Il-konsegwenzi sewwa segwuh. Jew nkella il-kumpanija għamel xi balbuljata, il-kumpanija ħafritlek. Imma issa qatt ma tista' terġa' taħdem hemm u kont tal-qalbek kellek ġob tajjeb. Mela mhux kull maħfur ifisser m'hemmx konsegwenzi għalih. Ħantikom eżempju ieħor. Aw kull minnu fil-ħabs illum quddiem Alla kollha maħfura. Imma kollha edibatu il-konsegwenzi. Mela dnubietek jiġu maħfura dejjem quddiem Alla, speċjalment meta tindem. Imma il-konsegwenzi xorta titpatti għal-jom. Hemm ċertu konsegwenzi li tista' titlob minn filosofija ħajkollok tgħaddi minnhom xorta. Ħantik eżempju ieħor tfajla u ġuvni għamlu sers barra miż-żwieġ, kellhom one night stand, and now she has to stand for the rest of her life or his life. Your baby barra miż-żwieġ u issa l-papa bye bye jew il-mama bye bye. Jew nkella marda. Maħfura imma l-konsegwenza tibqa' tiġri warajk. Dawn huma deċiżjonijiet li jiena u inti rridu nżommuhom quddiem fil-preċetti tagħna. Biex aħna waħda mill-affarijiet li qisu dal-aħħar il-Mulej poġġi li ħafna quddiem hija taħlix ħin. Taħlix ħin. Jien minix xi xieħ, imma diġà għaddejt 52 sena minn ħajti. Xut minnkom iktar minni. U kull ħin minn minuta li taħli
qatt ma ħaterġa' ħalura. Mela fittex li tagħmel sewwa l-ewwel qabel kollox. Ħalli Alla jgħinek li l-affarijiet isiru sewwa għalik. Prinċipju number 3. Tkunx iblaħ, taħlix ħin, taħlix ħajtek. U ftakar, ismaw, din il-prinċipju jaħdem għar-rejiet, għall-politikanti, għan-nies multimiljonari u anka dawk laqqas għandhom għexja ta' lejla. Dak kollu li tiżra taħsad. Dak kollu li inti tiżra, inti taħsad. Galatin kapitlu 6 vers 7. Od attent x'inti tagħmel. Ħanilkom ħaġa ħo. Dawn huwa prinċipji tal-ħajja biex jgħinukom tgħixu ħajja ta' suċċess. Let me tell you this. Everything in life is a seed. Everything. Kull ħaġa li inti tagħmel u kull ħaġa li inti tgħid hija żerrija. Xi darba ħatirċievi l-ħsad tagħha. Kliem, sew tajjeb jew ħażin. Aġir, sew tajjeb jew ħażin. For every action, there is a... You cannot stop the reaction, but you can stop the action. Dawk huma prinċipji li Alla fi ktieb ta' Ġenesi qal sakemm idulu żminijiet li tiżraq u taħsad ħajjibqa' għal dejjem. Seed time and harvest time will remain forever. Anke jekk tbiddel il-pajjiż. Anke jekk tbiddel il-mara u r-raġel. Dak li tiżra taħsdu. Anke jekk tbiddel il-Knisja. Għal ċertu Kristjani minn għalihom li l-affarijiet imorru għax talqu l-Knisja u morru x'imkien ieħor. Komplikajthom fejn mort u għadhom jistennek fejn ħallejt. Dawn huma prinċipji li lili u lilek they handicap us. Qed tifhem il-kelma they handicap you? They block your life. Od attent x'tiżra. Od attent xi tajt. Hawn nies Kristjani bravi u anointed imma x'għamlu għażla ħażina jew qalu affarijiet anke fuq it-televiżjoni illum il-ġurnata they're buried forever. Buried already. Ta' ma tabda xi ħaġa. Tista' tgħidlu sorry l-mulej 100 miljun darba għalkemm waħda biżżejjed. Imma d-dinja u għal-liġi tal-ħsad ma tistax tirranġa xejn. Amen. Prinċipju number 4. Isimgħuni sewwa dawn l-affarijiet ħajjejnukom aħwa. Diġà, jekk battu dawk il-tlieta diġà ħajjejnukom ħafna. Number 4. Isimgħuni, ħadd ipproteġġu ħajjitkom ħajkolkom ħajja ta' suċċess. U intom li diġà qbistu l-50 sena, jaqblilkom tapplikaw daw il-prinċipju iktar malajr mill-oħrajn. Mhux għax l-oħrajn għandhom xaħluta, għax jista' jkun ċertu affarijiet li jiena nagħmel u nagħżel li nagħmel deċiżjoni ħajaffettwawni anke meta jkolli 70 u meta jkolli 80 u meta jkolli 90. Jekk tara dak iż-żmien. Tistennix ħafna minn nies. Did you hear that? Don't expect too much from people. As a matter of fact, as little as possible. Tistennix ħafna minn nies. L-istess nies li l-Kristu qalu l-imbirek li ġej fisem il-mulej.
30 wara kienu l-istess nies li jgħidu salbu, salbu. L-istess nies li qalu l mulej aħna ma nitilqu qatt kienu l-istess nies li abbandonaw ħmil il-bot u ħalleħ waħdu. Tistennix ħafna mill-bniedem. Għax, number 1, wieħed biss huwa perfett. Il-koll kemm aħna kollha taħt kostruzzjoni. Kollha kemm aħna għadna anke kint matur, xorta immatur. Ħdejn Alla, ħdej l-erf tal-Alla. Iktar ma tistenna minn bniedem, ismawa. Iktar ma tistenna minn bniedem, iktar ħajkollok momenti ta' diżappunt f'ħajtek. Iktar ħatkun diżappuntat f'ħajtek. U t-tort mhux min id-diżappuntak, it-tort huwa tiegħek. Poġġejt persuna fuq pedestal li biss joqgħod fuqu Kristu. Tidnejlek xi smajt fl-ispirtu tiegħi mhux ħanejlek Alla qalli, imma ħassejta ċara ġimgħa ilu. Some of you may not understand it tonight, but by time you'll understand. Ħobb il-kulħadd ma torbot qalbek maħad. Xuħut minnkom laqqas ma' martek u ma' żewġek. Għalek tal-qitek jew tal-qek. Believe it or not, jina u inti jaw fid-dinja temporanju. Temporanju. Meta naslu fil-ġenna, il-ħajja ħatkun ħafna differenti. Qalbek korbota biss ma' Kristu. Dak biss jibda minn hawn u jibqa' hemm. Ħobbu l-bniedem, irrispetta l-bniedem, għax anke jaqbel għalik, għax dak li inti tagħti ħadd irċievi. Imma meta bniedem jiddiżappuntak u inti ddiżappuntajt ruħek, il-problema hija int mhux hu. Mhux qed ngħidlek għax hu jew hi ma naqsux, ta? Naqsuk hu. Imma jiena u inti ma nistgħux nikkontrollaw x'jagħmel il-bniedem. Imma jiena u inti nistgħu nikkontrollaw kif aħna niħħendeljaw x'jagħmlilna l-bniedem. Dawn huma prinċipji. Illum fl-ispirtu tiegħi ħassejt il-mulej jgħidli give them principles to live a victorious life. U jispiċċaw tajjeb, and they will end well. Nies, naħseb kollha kemm minnkom, jekk mhux jew ħafna minnkom imma jekk mhux kollha kemm minnkom, żgur kellkom nies f'ħajtkom jgħidlek kemm inħobbok. Inti l-aħjar raġel, inti l-aħjar mara. Li qatt maqlu li inti l-aħjar mara, żu. So, imma inti, you're the best pastor, you're my precious brother. Mbagħad wara jgħaddi żmien u tħoss daqqa ta' sikkina f'darek. Għaw xi ħaġa ġiela ħassa dik? Ħannara. Nispera ma kienx istess persuna li tagħlili. Le mhuwiex. Għax il-bniedem kollha jgħaddi minnu da. Il-bniedem kollha jgħaddi minnu di. Kemm minnkom ġejtu traduti? Għalli dejk. Issa ħansa żikom mistoqsija li ħadd ma jgħalli għadej ħalli. Kemm minnkom kontu intom li traditu li xi ħadd. Henna lina, mulej, henna lina. Titħaq ma vera jħonna lina, daħan ejlek. Meta inti tibda tkejjel l-affarijiet b'ċertu mod, tibda tinnota kemm għandna xi ħenna lina l-mulej. Ftakar perfett biss wieħed Ġesu.
تعملش ħafna, don't have high expectations on people. They will fail you. Not maybe, they will. Jistaw ma jifailjawx, Iva, jekk ma ta' jkollokx aspettativa kbira u għolja fuqhom. Ħalli meta jagħmlu xi paprata li tista' taffettwa lilek, inti tgħid bniedemu, bniedma hi dajjef bħal kulħadd. U inti il-weġġa tiegħek jew tkun ftit jew xejn. Għax l-aspettativa tiegħek inti taf li dak il-bniedem huwa suġġett li jiżbalja u jweġġek at a flick of a finger. Għejx ħieles. Amen? Punt 5. Daw messaġġi, dawn prinċipji kollha bibliċi. Isimgħuna. Tagħmilx għada dak li jien suppost għamilt illum. Mokomaw. Tagħmilx għada dak li jien suppost għamilt illum. Għaliex ħafna jgħixu dejjem jagħmlu dak li suppost kellhom jagħmlu l-bieraħ. So really, they're always catching up. They're not really doing their God's plan. Always catching up. Tamilx għada dak li inti suppost għamilt illum. Tindimx għada, illum indem l-iskrittura tgħidlek l-ewwel Korintin 6. Mhux għada, illum irranġa ħajtek mhux għada. Sfortunatament, peress li ħafna jgħixu dik il-kelma bl-Ingliż always catching up with what they were supposed to do last week, last year, what is supposed to be done this year never gets done. Always catching up. Amen? Prinċipju 6. Qed tiktbuhom daw x'għad minnkom qed tiktbuhom? Għad tiġi ġurnata, mokkamaw isimgħu sew. Dawn ma' prinċipji tal-ħajja biex inti kollok ħajja ta' vittorja u suċċess fil-ħajja tiegħek. Għad tiġi ġurnata fejn int taħseb li għad balek ħafna ħin. U darba jiġi ġurnata tqum u tirrealizza il-ħin kważi spiċċa. Taħlix ħajtek. Dak li għandek tagħmel illum għamlu llum. Issa mhux qed ngħidilkom għal dawk li intom għandkom tendenzi ta' workaholic. Mhux bil-fors tibda proġett u trid kollu llum. Sewwa u tispiċċa għada tmut għax tiġi overworked u burned up. Sewwa imma titkellem għal nies li dejjem jipprokrastjenu. Isimgħuha. Punt 7. Għejx ħajja bilanċjata. Aħdem bil-aqal, kun biżel biex inti tilħaq l-għan u l-ħolm li Alla poġġilek fuq ħajtek, pero tagħmel qatt xejn biex tkisser il-ħolm ta' ħaddieħor. Tagħmel qatt xejn f'ħajtek li inti tkun kompliċi li tara l-ħaddieħor jkisser il-ħolm ta' ħajtu. Itgħallem kif tuħu pjaċir fil-ħajja. Hawn nies laqqas jafu jieħdu pjaċir. Jaħdmu mhux bħal kelb għax ħafna kliba u Malta huma aħjar minn sidhom. Il-kelb jieħdu ħadd il-vett imma hu jew qatt ma jmorru jieħdu treatment. Jew judu ħsib saħħithom imma l-kelb tgħix kemm jitimgħu tajjeb. Imma mbagħad is-sid jiekol bħal ħanżir. U l-kelb iktar ħelti minn sidu. U l-qattus. Hu ħsieb il-kelb u l-qattus imma hu ħsieb lilek innifsek. Amen. Thank you, Jesus.
اتعلم kif tieħu pjaċir fil-ħajja, dan huwa punt 8. Però mingħajr ma tidneb. Tista' tieħu pjaċir fil-ħajja, għaw film sbieħ li tista' tara, għaw film tad-daħ li tista' tara li ma jkunux mimlijin da u joffendulek il-sidek u inti toqgħod kompli tarhom, għaw affarijiet sbieħ x'tagħmel fil-ħajja, tista' tmur tara xi play, xi musical li ma jkunx maħmud u pervers li naqra iktar diffiċli fi żmien li qed ngħixu imma jeżistu. Sewwa, itgħallem ħu pjaċir, itgħallem gawdi l-ħajja. Għal dawk li ma tafux titqu ma tgħodux pjaċir u dejjem trażnu l-flus u telfaw il-flus għal xi darba u laqqas kapaċi tmorru tiklu ikla mal-familja darba fil-ġimgħa. You're just existing, you're not living yet. Taf li jien naf bnies li tant ħadmu f'ħajjithom li ħallew wird kbir għal xi ħadd biex jispiċċa jgawdi ħadd ieħor. Itgħallem ħu pjaċir. Mur, għall-familja tiegħek. Kulu, morru, jekk għandek tiffardja, mur ġita. Mur għamel xi ħaġa sabiħ, gawdi l-ħajja mingħajr ma tidneb. Jekk titixxi libsa li toġbok, żarbun li jogħġbok, tixtrih. Issa mhux qed ngħidlek kull żarbun li tara bżonn tixtri, iftakar li inti parsa qajbiż għandek. Sewwa, imma fis-sens hawn min tant jaħdem bħal kif jgħidu bil-Malti bħal kelb biex imbagħad xi ħaġa li jixtiequ hawn ma jixtruhiex. Għalfejn taħdem. M'intix ħadd toħodha l-ġenna tal-flus. Jew kellha forsi ħadd tħallih it-tifel jew it-tfal. Tajjeb li tħalli wirt il-ulidek, pero make sure li ulidek jafu jaħdmu, mhux jirċievu biss, għax inkella miflok tgħinhom tħassarhom. Ħafna drabi hemm ħafna nies li ħallewlhom wirt u minflok berkuhom tefgħuhom fit-triq tal-infern. Bis-serjetà ngħidilkom. Mela tgħallem kif tieħu pjaċir mingħajr ma tidneb u mingħajr ma toffendi lil Alla. Amen. U dak kollu li waqfek kif ixklek spiritualment, mentalment u fiżikament, aħrab minnu. Aħrab minnu. Punt 9. Dita ġobni ħafna. Punt 9. Dawn huwa prinċipji biex inti tgħix ħajja sana. 9. Għejx grat. Jekk inti persuna tgerger, mara inkluż raġel għaw irġiel jaqilbu ilhom ħafna l-ġerdu nisa. Jekk inti persuna dejjem tgerger, inti m'intix grat, m'intix persuna grata, m'intix persuna meta tħares lejn is-sema, meta tisma' għandek il-fatt li inti tisma' il-fatt li għandek għajnejn tara, li inti tiem, daw kollha doni li aħna noħduhom for granted kontinwament, għejx grat. Believe grateful. Apparti milli inti tgħix grat, il-fatt li inti tgħix grat ukoll tagħmlek persuna aktar kontenta u iktar pożittiva, bawtluk fil-ħajja aktar pożittiva. Amen. Halleluja. Kun grat minn dak li Alla tak fil-ħajja. Tgergirx. Apparti li huwa dnub quddiem Alla għalik li inti Kristjan, tirrita l-nies ta' madwarek. Amen. Bl-Ingliż inħobb ngħid jekk jien, if you wanna be great, be grateful. If you want to be great, be grateful. Live as a grateful person. Me and you as a Christian, we have so much to be grateful. Listen, aħwa, ma nafx jekk intom qatt minnkom tagħmlu pawża fil-ħajja tagħkom u toqgħodu tirriflettu li kieku jiena ma sibx lil Kristu fil-ħajja tiegħi. Li kieku jien ma tajtx ħajt il-Ġesu, kieku jien ma salvajtx, kieku ta' fejn jiena sejjer, ta' fejn insejrin. Fl-abbissi tal-eternità tal-infern, ta'. Dik biss, kull nifs li tieħu għandha jkun mulej grazzi. Grazzi Messija. Grazzi Ġesu. Grazzi tal-li ħlisni min-nar u mill-abbissi tal-infern. Tgħix grat. Għejx grat. Punt. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Punt 10. Ara ġejja. By the way, min jgħix grat, l-iskrittura tgħidlek tallimna bħala prinċipju li inti tattira l-favur talla fuqek taf. Inti x'ti preferi? Il-xi ħadd li tagħtih xi ħaġa u jirringrazzjak
jew il xi ħadd li tagħtih xi ħaġa u jgergur tgħid jiena mhux dik ta' xtaqt dik. Lil min tħossok tixtieq terġa' tagħti iktar. Dak li ringrazzjak, il-dak li wera gratitudni, grazzi. Grazzi brother, grazzi daddy, grazzi bro, grazzi pastor, grazzi. Mhux ma li di tajtni. Għal darba oħra ma ntik ġej. Mhux vera! Kun grat! Alleluja! 10. Isimawa, għaw ħafna minnkom kristjani li tissegwu bħalissa l-lejla u anki intom Maltin. Għal dawk intom tgħixu bil-paċi li tkolkom suċċess f'ħajja. Ara ġejja. Don't be too touchy. Don't be too touchy. Tħallix tkunx touchy. Dak għalija tgħid, għaw min jaħseb li kull ħaġa li ngħid jaħseb qed ngħid għalih. Kemm taħseb li int importanti, minn diġà dak importanti qalbi ta'. Għaw nistantu ma taċċi li kull ħaġa li jisimaw jaħsbu li da għalija tgħid jew di għalija. U hekk għalik. Applikaj hekk għalik. Applika f'ħajtek. Qabli qed ħataħilsek. Amen. Tħallix id-dinja tiegħek titfarrak. Meta xi ħadd jgħid xi ħaġa fuqek. Taf kemm hawn nies jgħidu fuqi? Grazzi! Tifqux! Dawk li jgħidu fuqi jaħsbu li lili qed iweġġawni. Għadkom ma tafux kemm nieħu pjaċir. U le minix naġixxi mhux qed nirrexta, vera nieħu pjaċir. Grazzi tal-attenzjoni. Għaw min qed jgħid bħalissa da xi jaħbad hawn. Kull imkien naħbad. Jina u inti irridu ngħidilkom aħwa. Dak li ħadd ieħor jaħseb fuqek huwa totalment irrelevanti fuq rigward is-suċċess ta' ħajtek. Irrelevanti x'jaħseb ħadd ieħor fuqek. Però huwa importanti ħafna x'taħseb int fuqek. U x'jaħseb Alla fuqek, dak bla dubju għad ngħid għall-Kristjan. Sewwa imma ħafna Kristjani anke ħafna Kristjani waħlin u jitkissru jisom ħajjithom jekk jitinfarrak għax xi ħadd qal xi ħaġa fuqek. Issa, nafri mhux ħaġa sabiħa, u speċjalment jekk inti Kristjan, toqgħod tgħid fuq ħadd. Sewwa, imma jekk xi ħadd qal, inħobb ngħidlek jiena for Jesus smajtu ngħiduha. When you are the topic, it's because you're on top. That's why you're the topic. It's because you're on top. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Meta xi ħadd nara xi ħadd jippostja fuq ngħid, Hallelujah, dara l-video tiegħi, Glorja l-Mulej. Hallelujah. Inti fhem aħna xi unu pjaċir meta nara n-nies jaraw il-videos. Inti mhux hekk tridhom jaraw il-videos. Għalhekk nagħmluhom għax kieku m'għandhomx xogħol ma nagħmluhom xejn mal-ewwel. Amen. Allura mhux ovvja jekk inti ħad toħroġ, jekk inti ħad kollok opinjoni, jekk inti ħad tagħmel xi ħaġa li ħajaraw għan-nies, jistgħu jarawha tal-familja, jarawha tal-kumpanija, jarawha whatever. La rawha, la inti ħriġta biex jarawha ħajkommentaw. U għaliex qed titfarrak għaliex isa l-ħajja tiegħek spiċċata xi ħadd tikkommenta. So what? Listen, your opinion does not give me an identity. L-opinjoni tiegħek ma tinix l-identità tiegħek. Amen. Kull l-opinjonijiet huma bħal taħt l-idej, kulħadd għandu. Opinions are like the pits under your arms. Everyone has them. Amen? Some stink. Hallelujah. Tħatix każ xejn il-bniedem fuqek. L-importanti taf li Alla ħabbek, Alla għandu ħsibiet tajbin fuqek, importanti li inti kollok ħsibiet tajbin fuqek. Xi ħaġa interessanti, prinċipju powerful, taf l-imkien fil-Bibja ma tgħidlek isirlek dak li ħadd ieħor jgħid fuqek. Taf li minn cover sa cover bħala prinċipju turrun skritturi, il-Bibja tgħidlek isirlek dak li int tgħid fuqek. Xejdu sħaħar. Xejdu tal-oroskopju, xejt il-gvernu, xejt l-oppożizzjoni, ma jfisser xej, ma jista' jirranġa u jbiddel xej fija, imma xnejt jien fuqi jista' jbiddel kollox.
inti ma twettaqx x'qalet il-mami, inti twettaq dak li tajt int. Jista' jkun qalet il-mami, imma inti qbilt miegħu. Jista' inti qed ġralek xi ħaġa x'qallek xi ħadd ieħor, imma x'qbilt miegħu. Għax jekk ikun qomt u qed lejna di ma naqbilx u din ikkanċella, mhux hekk l-verità, imma dak li Alla huwa l-verità, dak ħajsir. Għalhekk Ġesu stess jgħidha, dan prinċipju Ġesu qalu se jekk tajjeb bħal Ġesu, żgur tajjeb għalik. Dak kollu li tajdu isirilkom. Mark 11. Morru qrawħu. Minn vers 22 sa 24. Dak li tgħid inti isir, mhux dak li tidinna u tsija jsir, speċjalment fuq ħajtek. Amen. Punt 11. Qed teħdu pjaċir aħwa. Din ħatejnek tgħix ħieles. Aħfer malajr. Dejjem kun lest li taħfer. Għaliex l-offenses ħajjiġu żgur. ħajjiġu żgur. U ħajjiġu u inti ħatiġi it-testjat biex tieħu dak l-offens u biex dik l-offens li jekk fil-vera tfisser ħassir ta' stumbling block ta' xkiel għalik. Inti titfixkel mhux jekk l-offens jagħtuhulek, imma jekk l-offens tilqaw. Inti titfixkel mhux għax jekk l-offens jibatuhulek, imma jekk int l-offens tilqaw. Amen? Halleluja. Il-bniedem huwa fraġli. Int ma tistax tagħmel il-ħadd ieħor b'saħħtu, imma inti tista' tagħmel innifsek b'saħħtek fi Kristu. Punt 12. Prinċipju 12. Għejx ħajja ta' unur. Ismawni aħwa, jekk hemm erja li nara ħafna Kristjani li jgħidu u jitkellmu fuq l-imħabba, u tajjeb li jitkellmu fuq l-imħabba l-imħabba hija prinċipju kardinali ma tistax tgħix mingħajru fil-Kristjaneżmu. Però ma jafux li s-saltna talla topera bl-unur. U bosta Kristjani jimmissjaw l-Alla jew xandu għalla lihom propju din. L-unur. Għejx bl-unur. Number 1. Onora, jom kalla l-unur li lek jgħinek tola fl-ispirtu. L-unur, jekk inti tgħix ħajja ta' unur, lilek tollik u ġibek f'pożizzjoni fejn tattira iktar il-favur tal-Alla fuq ħajtek. L-Iskrittura tgħid għati l-nur lil min l-nur huwa davut. Onora lil Alla, onora lil ħutek, onora lil dawk li fuqek, dawn huwa kollha prinċipji l-Iskrittura, mhux vers wieħed, prinċipji sħaħ minn Ġenesis l-Apokalissi. Onur. Amen. Jekk inti timxi bl-unur, tonora lill-Alla. Anka fi Skrittura Proverbi kapitlu 3, vers 8 sa 10. Onora lill-Alla, onora lill-bniedem, onora il-bniedem bi klimek, onora il-bniedem tiegħek, il-bniedem ukoll bil-mġiba tiegħek. Onora lill-Alla anka bil-ġidek il-bibja tgħidlek. Onur. Hemm sensiela ta' talim fuq il-YouTube rigward unur, borru simgħuha. Għax ħafna mill-Kristjani għandhom bżonn miraklu u l-miraklu li huwa jiftħilhom iċ-ċavetta tagħhom huwa jissejjaħ iċ-ċavetta tal-unur. L-atmosfera tas-saltna hija l-unur aħwa. U għandek bosta Kristjani ma jafu xejn fuq l-unur. Semgħu fuq il-mħabba u tajjeb li tgħix bil-mħabba, semgħu fuq il-maħfra u trid taħfer, però mbagħad jimxu f'diżunur. Diżunur lejn Alla. U ħanejdilkom ħaġa aħwa. Meta jiena niddiżonora lill-bniedem b'mod dirett, għax inti meta tidneb kontra l-bniedem tidneb kontra Alla wkoll. Ara meta tidneb kontra Alla mhux bil-forsi tidneb kontra l-bniedem, imma kull darba tidneb kontra l-bniedem bikun kontra Alla. Qed tifhmu? X'jiġifieri? Mela jekk jiena
zlaqt fix-shower u dajt balla li qatt ma ssir grazzi Ġesu u qatt ma ħanżlaq fix-shower. Sewwa, jien hemmhekk dnibt kontra Alla. Imma jekk jiena dnibt kontra wieħed minnek, mhux biss kontra tiegħek dnibt, imma anke kontra Alla. Tifhem? Ġifieri jekk jiena weġġajt lilek, jiena lilek iddiżonorajtek u disrespettajtek, dak huwa mhux dnub biss kontra tiegħek, imma dak huwa dnub ukoll kontra Alla. Dnub li jinħafer, imma importanti li tarfu ħadd indem minnu. Amen? Ejx bl-unur. Onora ħalli inti tikber fl-ispirtu u anka tikber iktar mill-massa tan-nies ta' madwarek. Jekk inti tinnota, innota nies li għandhom suċċess f'ħajjithom. Lil min trid, jekk hum is-suċċess fil-finanzi, jekk hum is-suċċess fil-mużika, jekk hum is-suċċess f'xi talent, innota għandhom understanding ta' unur, speċjalment unur lejn dak li jħobbu, lejn dak li jħobbu jagħmlu. Inti ma tistax titratta b'disrispett sew lil bniedem u sew dak li Alla poġġa qudiemek. Ħanikom ħaġa ħwa. Ir-risposta għal kull wieħed minnkom, this is very interesting. Aħna kollha għandna xi bżonn. Fejqan, finanzi, xi bieb ta' jinfetaħ li għal xi xogħol, opportunitajiet. Taf believe it or not, għalkemm nitolbu lil Alla imma bniedem ħajftaħulek dak il-bniedem dak id-bieb. Are you getting the concept? Mela jekk jien arid il-fejqan, ħafna drabi, jekk mhux kważi dejjem, taf il-minnu ħajuża Alla, ħajuża wieħed mill-qaddejja tiegħu. Jitlob għalik. U Alla jfejqek imma uża bniedem. Jekk int għandek bżonn il-flus u Alla juża l-poġġi xi ħadd fuq qalbu biex jibirkek finanzjarment, jew jagħtik job, jew jagħtik promotion. Inti lil Alla titlob għall-promotion imma ħajuża bniedem biex il-promotion jagħtilek. Mela oqgħod attent. Għax waqt li ħafna ngħid jiena nonora l-Alla, qed tiddiżonoraw il-bniedem li Alla għażel biex ibirikom. Halleluja. Qed taqbduh il-kunċett issa saħħa. Amen. Xi ħaġa li nixtieq ngħid fuq di ħassasikom mistoqsija li diġà naf x'inhi r-risposta. Kemm minnkom onestament tixtiequ jkollkom suċċess fil-ħajja tagħkom. Nista' nassigurak fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa Alla, nista' ngħidilkom u nikkwotalkom Ġosue pereżempju kapitlu 1 minn vers 7 sa 9. Alla jridek ikollok suċċess. Salmi kapitlu 1. Alla jridek ikollok suċċess. Ġeremija kapitlu 29 vers 11 sa 13. Alla jridek ikollok suċċess. It-tieni Ġwanni kapitlu 1 vers 1 Alla jridek ikollok suċċess f'kollox. F'kollox. Mela għaliex ħafna Kristjani tara ċertu Kristjani li huma dejjem batuti. Għaliex is-suċċess huwa konness mal-unur u mar-rispett. Is-suċċess huwa ħantikom eżempju. Kemm minnkom intom tridu Alla jużak iktar. Issa, tinsix, kull ma Alla ħajamel f'ħajtek, dan punt 12. Kull ma Alla jagħmel f'ħajtek, ħajjuża persuna biex iġibilek. Dik il-ħaġa li għandek bżonn. Believe it or not, it's true. Mela, jiena u inti rridu nqogħdu attenti li ma mmurx niddiżonora il-bniedem propju li Alla għażel jew bniedma biex jiena nieħu l-promozzjoni tiegħi. Li nixtieq tista' tkun naturali, tista' tkun spiritwali, tista' tkun fiżika, tista' tkun finanzjarja, sewwa. Issa ħanidilkom ħaġa. Il-biċċa kbira tan-nies naħseb kollha jridu s-suċċess. Imma biex ikollok suċċess, inti tittingħata iktar awtorità. Iktar tagħti jgħid tiġi mogħti influenza, awtorità sew jekk fir-realm spiritwali, sew jkunx fuq ix-xogħol, tiġi mogħti iktar awtorità. Biex tiġi mogħti iktar awtorità, inti titturi li inti kapaċi tun iktar
persuna ta' responsabilità. Il-bniedem irid l-awtorità. In-nies il-Kristjani jridu jimxi fl-awtorità, infatti hija l-pjantalla li jiena u inti nimxu fl-istess awtorità ta' Ġesu jgħidilna l-Bibja. L-awtorità li ġiet mogħtija lili jiena nagħtiha lilkom, Matteo 28-18-21. L-istess awtorità, bħalma l-Missier Batlili hekk jien ukoll nibgħat lilkom Ġvanni 20:21 u Ġvanni 17. L-istess sopli li għamilt jien tagħmluhom intom. Ġvanni 14:12-13. Daw kollha mela Ġesu l-istess iridek, bħalu. Mux bħal pastor jew bħal apostlu bħalu. Misimawni. L-iskrittura tgħidlek ukoll fil-Mattew kapitlu 2 li Ġesu kiber fil-favur mal-Alla u mal-bniedem. Imma iktar ma kiber, iktar wara lilu nifsu responsabbli. X'għandna Kristjani? Għandna ħafna Kristjani kif jiġu mogħtija naqra awtorità jew tikbrulhom rashom. Jibdew jiddiskreditaw, jimmonitorjaw, jiġġudikaw il-dik il-persuna jew il-dak il-persuna l-istess wieħed li tom l-awtorità. U issa ma jistgħux jikbru fl-awtorità. Għax biex tikber fl-awtorità tfisser inti tgħidli, jekk jiena ridilha qed ngħidlu mulej afdanni biktar awtorità, mela qed nuri li nifsi iktar fidabbli. I have to be more faithful, not less. More accountable, not less. If you want more authority, make sure you walk in more and greater accountability. U ħafna Kristjani jimmissjawa di, u naf ħafna li missjawa, jaf ħafna li missjawa, dan huma kollu konċetti ta' unur. Għalhekk kumbat għandek Kristjani jduru minn knisja għal knisja? Qed tifhmu? Għaliex iduru minn knisja għal knisja? Għaliex? Il-moment li qed tagħtihom naqra awtorità, il-pastor li kuntom l-awtorità jibdaw jaraw dubbina fuq l-istess livell, jindaħlulu, jgħidulu x'għandu jagħmel. Stenna ftit hija. Stenna ftit. Tifhmuha? L-istess bniedem li Alla uża biex isalvhom, ikabbarhom, huwa l-istess bniedem li jispiċċaw they start dishonoring. And let me declare this boldly. They will remain handicapped for as long as their life shall remain upon this earth. Forever. Forever. Take my word for it. Nistajdilkom bruxma ta' ħajjiet, ma mhux ħanajdilkom. Jekk kien t-tifel tiegħi irid nafdaħ biktar, jekk ħantikom eżempju. T-tifel tiegħi jiġi li pastor jiena naf insuq il-karozza, jgħid li dedi jiena naf insuq il-karozza. Ngħidlu arra tgħid nagħmlu mod vera ta' fis-suq. Imma se naftit, imma jekk ħassuq il-karozza issa, mhux għax ta' fis-suq il-karozza ġax tissab il-karozza da. Jgħidu kun naf fejn sejjer. X'ħin ta' żoħħa il-karozza. Ma min ħatmur bil-karozza. La inti tlabtni iktar awtorità, inti ħajġi rikjedut minnek iktar kontabilità. Jekk kien antik iċ-ċavetta tad-dar, inti ma jrid inkun naf jiena fi xejn ħadd tidħol u toħroġ. Lil min ħaġġib li fid-dar jekk ħaġġib li xi ħadd ittejli qabel. Umbagħad, once li nara li inti kontabli, nafdak biktar awtorità. Mela taf x'għandna aħna f'Malta madwar id-dinja ta'. Inti tafdal xi ħadd b'awtorità. U daqqa waħda jaħsbu li issa m'għandhomx għalfejn jkunu iktar kontabli. Issa tissir iktar kontabli. Qabel kont just membru. Tiġi timla siġġu titlaq il-barra. Missa, jekk trid nafdalek grupp ta' nies, jekk trid nafdalek iċ-ċavetta, jekk trid nafdalek li inti titkellem fuq il-pultu, issa l-kontabilta ħad ikber. Mhux tanqos.
qed tifhmuha? Mhux inti għandek nies li anka huwa ministri u ħanejda ċaraw tonda llum ħalli min qed jisma' jkun jaf li qed ngħidana għalihom. Jekk inti tiġi ordinat diaknu, elder, pastor, taħt Nations for Christ Ministries International u River of Love, u inti titlaq minn hawn ħażin ma titlaqx suppost kif bl-unur, mhux pastor kont ħanċempillek ta' tinżel diaknu hekk. That is very dishonorable. Very dishonorable. Not to mention not 1 ounce of walking in love with the very people who trusted you and gave you everything. Għaw xaħat t-tjabba ċaħġa? Nħobbok u xfirtlek. Imma fiduċja, 0. You have just discredited yourself and dishonored the ones that God has chosen to raise you up. Ejdlu l-mulej, fejed nimxi f'diżunur jien? Ejġ bl-nur, ħalli Alla jollik. U iktar ma jollik, iktar responsabli. Kulħadd jgħid, iktar ma Alla jollini, iktar insib responsabli. Mela ħana mela pubblika llum għal kumplament tal-istorja ta' River of Love fuq id-dinja. Daw kollha li intom qatt tiġu ordnati hawn. Il-moment li inti tiġi ordinat, diaknu, elder, pastor, missjonarju, inti tkun qed tgħid lili lill-Knisja u quddiem Alla żommni kontabbli. Jekk ma tridx tkun kontabbli, titlobx għall-awtorità. Pa membru, ġast tiġi u tmur. U xejn m'hemm nothing is expected of you because you do nothing. But the moment you want more authority, you have to give more accountability. And when you violate it, you have just become discredited in love. Punt 13. Kun ġust. Kun fair. U fuq kollox, kun ħanin u grazzjuż, kun gracious. Ftakar il-bniedem kollu kemm aħna kollha qegħdin fuq vjaġġ. We are all on a journey. Nobody has arrived. Nobody is beyond redemption. Ħadd ma jista' jiġi redenti kif jgħidha, mifdi. Kulħadd jista' jiġi mifdi u kull min żbalja jista' jiġi maħfur. Imma bħalma tgħid l-Iskrittura, trid tagħmel l-affarijiet sew. Amen. Amen aħwa. Mela be fair. Imxi fair. Kun ġust. Be gracious. Bil-Ingliż hemm kelma jgħidu give a little bit of slack. Xi tfisser slack? Jiġifieri għati ċans li l-bniedem jista' jiżbalja. Tinejlek għaliex? Għax ħaj jiżbalja. Imma min jiżbalja għax qed jikber u timmatura. U hawn min jiżbalja, ħin kollu jiżbalja. Il-bniedem li jibqa' jiżbalja iqaf investi fih. Qed jaħlilek ħinek u m'għandux qatra rispett lejn ħinek. Punt 14. Ħobb il-kulħadd. Afda il-ftit minn nies ftit. U jekk jista' jkun mhux probabbli dawk il-ftit mhux ħajkun iktar minn 5.
u inqas ma taf dak tara ħjar. Però ħobb il-kulħadd. Alla jikmandak tħobb il-kulħadd inkluż l-dewwa tiegħek. Imma laqqas darba mal-Bibja xikmandak tikmandak x'imkien tafda lil xi ħadd. Issa sa ċertu punt għandek nies f'ħajtek li għax they proved themselves faithful and accountable, fidili u lejali, kontabli u lejali, tifda tafdom. Imma qatt ma tpoġġi dak il-persuna bħal medna qabel fil-posta daqqat ma jista' jiżbalja, la jista' jiżbalja. U jista' jkun dak il-wieħed li żbaljajt li ħaj jitradik. Ftakar Ġesu, kollha ċaħduh, kollha ħarbu minnu. Kien ovvjament grazzi Ġesu l-maġġoranza ġew lura. Imma Ġesu, għaliex Ġesu li suppost huwa Kristu perfett, Alla, imur jafda lil-Ġuda. Ġilhom ħsibtu għadi. Il-Ġuda imur jafda nkan. Jista' jkun il-mulej li kien jaf ċertu affarijiet żgur, imma taħ opportunità lil-Ġuda biex jikber u jeleb id-djufija li kellu. U kellu kull awtorità u qawwa biex jelebha dik id-djufija. U peress qatt ma d-dilja magħha spiċċata qalbet lilu tafatu fl-abbissi tal-infern għall-eternità. Għall-eternità. Dawn huma prinċipji li ilek iżommuk san, healthy, ħobb il-kulħadd. Dawn l-affarijiet jgħinuk biex inti tiskansa ħafna uġieħ u ħafna setbacks. Mhuwiex konvenjenti għalik li dejjem tittiffiksja issewwi xi ħaġa wara dik it-tali persuna. Jekk inti qed issiblek innifsek dejjem titirranġa xi ħaġa wara dik it-tali persuna, għafda inqas. Jekk inti ssib li jekk innifsek dejjem titirranġa xi ħaġa wara dik it-tali persuna, kulħadd jista' jiżbalja. Imma jekk inti minn 10 għandek wieħed jew tnejn dejjem l-istress mela għafda inqas. Għax qed jurik jew qed turik li mhux kapaċi jiġi f'dak. Għax qed idikru x'ma taħħesel. Kull darba tiddilja morru x'ma taħħesel warajh jew warajha. Għafda inqas. 15. Jekk inti tittiġi f'dat, inti wkoll tittikber fl-awtorità li ġiet mistenna minnek billi tissottometti lejn l-awtorità li hija fuqek li ġiet iddelegata fuqek l-awtorità minn għandhom u lejhom tibqa' kontabbli. U lejn Alla u lejn dawk li tawk il-fiduċja tagħhom. Ħanikom aħwa. Meta inti taħdem ma' kumpanija, taħdem ġo ġob, ġo kumpanija, ġo fabbrika, ġo uffiċċju, l-ikbar lejaltà tiegħek lejn m'għandha tkun? Lejn is-segretarja jew lejn is-supervisor, jew inkella lejn il-boss tal-kumpanija. L-ikbar lejaltà tiegħek tkun lejn dak ix-xogħol. U hekk ukoll fil-Knisja, l-ikbar lejaltà tiegħek huwa mhux lejn l-għaxer u lejn il-greeter, imma jekk hemm xi ħaġa ħażina l-ikbar lejaltà tiegħek hija wara Alla u għall-pastor. Mela, dispiċċa għadu, iġibek iktar iktar lejali, lejjaxer, jew xi ħadd ieħor fil-Knisja biex inti dispiċċa tkun titradixxi lil dak li dak dik il-pożizzjoni u dik l-awtorità u għalmek u tellek. Dawn huma prinċipji jekk taqbduhom ħajjnukom tgħixu ħelti u ta' suċċess. Amen. Alleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Da bħal xi ħadd immaġinti xi ħadd iġielek tgħidilix il-mara ta' u jkun dak li qed jittantak. Mhux ovvja. Allura jekk inti ma tgħidx il-mara jew ma tgħidx ir-raġel, pereżempju, mela inti l-lejaltak tal-lej dak li qed jittantak jew dik li qed tittantak. Inti l-lejaltà tgħid il-mara jew l-raġel tiegħek. Hekk l-istess fil-Knisja, hekk ukoll fir-relazzjonijiet. Aħwa, aħna kollha ħbieb fi Kristu, imma mhux kulħadd għandu l-istess influenza f'ħajtek. Hemm ċertu nies li jiġu f'ħajtek għal staġun. Hemm ċertu nies Alla jibgħathomlek għal raġun. Hemm ċertu nies li jiġu u jitilqu li fl-esperjenza tiegħek dak ħajkunu l-iktar persentaġġ kbir. Għandek xi ftit nies li Alla ħajbgħathomlek ħajkunu miegħek għal ħajtek. Għal ħajtek.
dawk ħajkunu numru żgħir. Jekk tħares lejn Ġesu, ikollok idea. Jekk inti ħatobot xi ħaġa, tajjeb li tobot. Imma make sure li inti tobot f'ħadd ieħor dak li wkoll għandek tobot fik, Tobot f'ħadd ieħor xi ħaġa li fik tħobba. Smajta di? Smajtu di jeżawa, praise and worship ka. Jekk inti ħatobot xi ħaġa, boda tajjeb. Imma tittoboda wkoll fik. Ġifieri jekk inti tobot pereżempju xi ħadd li għax pejjeb, għat-tipib, mhux inti tista' tpejjeb. Amen. Timxix bi standard doppju. Jekk inti timxi bi standard doppju, inti taqa' għax ma tkunx bilanċjat. Dak li inti tobot jirrevela li inti ġejt maħluq biex issolvi. Smajtu għadi? Dak li inti tobot, Alla ħalqek biex inti issolvih. Evita tiġġieled ġlied u battalji ta' ħadd ieħor. Evita tiġġieled ġlied u battalji ta' ħadd ieħor. Aw battalji da bħal Malti, min jidħol bej il-basra u għaxrita. Xtajt? Jibqa' briħita. Tidħolx f'battalji. Anka pereżempju fil-fellowship, pereżempju, ikun hemm ċertu issues, laqqas idħol fihom, qas irid inkun naf. Irranġaw bejnietkom. Wara kollox il-Bibja tgħidlek ta' mhux meta jkollok problema l-ewwel ħaġa ma tagħmel morant il-pastor. Il-Bibja tgħidlek l-ewwel ħaġa li għandek x'għamel jekk għandek xi ħaġa kontra ħuq oħra, mur faċċa lilha u lilu. Issa jekk ma tistax issolvuha, number one kunu umli ħalli issolvuha. Sewwa, imma mbagħad fitx qudiem il-mulej, mor qudiem il-mulej fit-talb, u jekk ma wasaltux biex issolvuha, jiena jew l-mara tiegħi jew xi leaders oħra jgħinukom. Amen? Alleluja. 17, dak kienet punt 16. Alla ħajbatlek nies f'ħajtek biex jinkoraġġjuk, biex jissapportjawk, biex jifqu miegħek. Però wkoll hemm dawk li ħajjiġu f'ħajtek biex jiċċallenġjawk. ħajpoġġu pressjoni fuqek. U inti qabel issaqsilek innifsek għaliex? Ir-risposta hija huma dawk li jiċċallenġjawk li ħajjnuk tikber timmatura. U ħajjirrevelaw inti fejn wasalt spiritwalment. Meta inti tkun bniedem talla vera bi-spina dorsali ta' Kristu, jekk tara problema, kun parti mis-soluzzjoni. Mhux inti stess issir problema kbar. U jekk inti xi tip ta' persuna li ġejt fdat, mara u raġel, fi knisja, mhux inti tkun l-ewwel wieħed li daqbes il-vapur. Inti tkun l-aħħar wieħed li daqbes il-vapur. Għax inkella inti tiġi diskreditat. With a smile on your face. Tallimtu xi ħaġa? Dawn huma prinċipji li tajtkom 17 il-punt illum. Għenuni nex, ħajja, imbirka, għadniet nikber, ovvjament, għadniet nimatura, u għabli għamxu li nista' nżidilkom xi 3 punti oħra. Imma mħabba l-ħin, u mħabba li jintom issa ta' fuq kollox, m'għandkomx għalfejn. Amen. Ajan u mawlif għazza saħwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Gloria lil mulej. Amen. Hallelujah. Kull ħadd jitlob miegħi. Itolbu talba miegħi minn qalbkom. Thank you, Jesus. Ejda, illum żgur smajt xi ħaġa li tottalik. Hawn xi ħadd illejla smajt xi ħaġa tottalik walla idej. Amen. Qabli ħafna minnkom ħalkomkom bżonn terġgħu tisimgħuna. U tajjeb li terġgħu tisimgħu. Messaġġ naqra differenti.
imma nemmen li fi ħafna laħam li jgħinek timmatura, tgħix ħajja ta' suċċess u tispiċċa del ħajja tajjeb. Tispiċċa sew. Amen. Jina u inti żgur idu nispiċċaw qalbna safja. Ftakkar l-Iskrittura tgħid inħobb ngħidha ħafna di. Ħadd ma jara wiċċ Alla mingħajr qalb safja. Mela jekk inti żomm l-imrar, nuqqas ta' maħfra, odju. I won't be writing rest in peace on your Facebook post. I will be writing BIH, burning in hell. Tgħid li inti fejn taf? U le, vera ma nafx, bħalma ħadd ma jaf meta kitbulhom RIP. Sewwa, imma jekk jiena naf li inti mitt blanżita, qatt ma ndimt, I know you're not resting in peace. And that's the truth. Għalhekk żomm qalbek safja. Qalbek għax turruna opportunitajiet hawnhekk biex fil-ħajja biex ix-xitan jaqbdek f'nafsba u jżommok u jibblokjak. Ħadd ispiċċa dil-ħajja sew. Amen. Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi jgħidlu Missa Qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi li llum kellimtni. Dal-kliem tal-erf li ġej mill-kelma tiegħek u mill-Ispirtu tiegħek. Abba Missier, għejni biex niftakru u jibqa' fl-Ispirtu tiegħi. Ġesu, grazzi tal-imħabba kbira tiegħek lejja. Illum niddikjara minn fommi li Ġesu huwa s-sit u s-Salvatur ta' ħajti. U lilek mulej nagħti kull glorja u tifħir. Nemmen mulej li inti s-sors tal-erf ta' Alla. Int l-erf tal-Alla nifsu. Kompli mlini l-erf tiegħek mulej għal-glorja tiegħek. Millum il-qudiem. Fejn għandi bżonn nindem f'xi erja f'ħajti, nindem qudiemek issa stess mulej. Għax qudiemek m'hemm xejn moħħbi. Kollox huwa mikxuf u ċar mulej. Grazzi tad-dem prezzjuż tiegħek Ġesu. Spiritu Santu kompli jaħdem fija u għamel minni dak li trid int. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Grazzi mulej. Halleluja. Intom għazazaxwa fuq YouTube u Facebook. Grazzi tal-li kontu maħna. Għandkom 17 punt prinċipju u forsi anke ktar. Min fejn tistgħu titgħallmu jekk tridu. Dak li jotta lik applikaħ. Kolla joddu għal kulħadd. Daw il-prinċipi joddu għal kulħadd fid-dinja. Speċjalment għalik li jekk inti tgħid li Kristjan. U dak li tgħid imma dali jekk qed tgħid iva għalik kont qed ngħid. Kont qed ngħid għalija. U għal daw kollha. Għax il-verità hija l-istess waħda għal kulħadd. Narawkom għada fil-ħodu fl-10. Il-paċi magħkom. Għaves like għal dal-messaġġ, ix-xerjaħ ma' ġaħat, please u birek il-ġaħat. Il-paċi magħkom narawkom. God bless you. Halleluja. Għal dawk li intom ġodda l-lum fosna,